Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Labour Migration Policy se tagħti stabilità lis-settur tax-xogħol u ssaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddiema. Il-Prim Ministru qal dan matul żjara f'stabiliment tal-ikel f'Santa Venera li qed ikabbar l-opera tiegħu. Huwa spjega kif mill-ewwel ta' Awwissu se jiġu implementati l-ewwel 12-il miżura tal-Malta Labour Migration Policy fosthom li min ikeċċi l-ħaddiema l-ebda raġuni mhux se jitħalla jġib oħrajn ġodda minn pajjiżi terzi għall-istess pożizzjoni u li se jiġi rtupjat il-prezz għall-ingaġġ ta' ħaddiema barranin ġodda. Dr. Abela qal li l-iżvilupp ekonomiku u s-suċċess li kiseb il-pajjiż f'dawn l-aħħar snin jeħtieġ ikompli jservi taġid tal-familji Maltin u Għawċin. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri, Dr. Abela ltaqgħu tkellem mas-sit u l-ħaddiema ta' Panina. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru qalet li mill-bidu tal-ewwel stabbiliment fil-Gura dan in-negozju espanda u preżentament qiegħed f'5 lokalitajiet madwar il-pajjiż. Intqal li l-għan huwa li sas-sena d-dieħla dan in-negozju jinfirex sa 8 lokalitajiet. Il-Prim Ministru sema l-istorja tas-sit Malti li beda mix-xejn u li llum qed ikabbar in-negozju tiegħu billi jħaddem bosta ħaddiema Maltin u anki wħud oħra barranin skont il-ħtieġa. Dr. Abela qal li dawk li jħadmu n-nies brieda tajba li qal huma fil-maġġoranza assoluta tagħhom se jsibu spalla mill-Gvern. U għatem jgħid li din il-policy hija waħda ambizzjuża ħafna, iżda l-Gvern huwa kommess li jasal biex ikompli ħaddan il-prinċipju tal-Maltin l-ewwel.